L-4 f'jum San Giuseppe l-ola awtoritajiet selmu l-memorja tal-Arċisqof Emeritu l-Monsinjur Pawlu Cremona li ħalla din id-dinja tar titlita filgħaxija fl-età ta' 79 sena. F'istqarrija l-President Mirjam Spiteri de Bono qalet li Monsinjur Cremona mexxa l-Knisja Kattolika Maltija bħala Arċisqof b'imħabba u umiltà. Saħqet li jibqa' nfakkar ukoll għal ġid li għamel fis-silenzju matul iktar minn 50 sena ta' servizz fih dan il-Knisja Kattolika. One News ħal-kumment tal-Prim Ministru Robert Abela dwar din it-telfa. L-Arċisqof Emeritu niddeskrivih bħala persuna ta' rispett kbir. Kelli l-opportunità propju ftit tal-jemilu illi mmur inżuru fid-dar tal-kleru fejn kien residenti u stajt nara fih minkejja id-batija fiżika li kien għaddej minnha bniedem ta' paċi. Tħadditna ħafna għaliex kellu ċarezza mentali verament qawwija dwar x'kienet jiġri anke barra minn pajjiżna, tħadditna ħafna dwar it-tema tal-paċi, tħadditna dwar dak illi qiegħed jiġri ġewwa pajjiżna wkoll kemm kellu kummenti sbieħ dwar il-poplu Malti u hemmhekk stajt tara l-imħabba li kellu lejn il-poplu Awċi u Malti. U dik kienet element li anke kkaratterizzat tmexxija tiegħu tal-Knisja fi żmien li kien Arċisqof għaliex kieku kelli niddeskrivi t-tmexxija tiegħu ngħid li kienet waħda kkaratterizzata b'imħabba. L-imħabba li kellu lejn il-proxmu tiegħu, il-ġid illi jagħmel lejn is-soċjetà b'mod ġenerali, il-messaġġ sabiħ illi bagħat illi dan huwa poplu illi jrid jgħożż l-għaqda nazzjonali. F'istqarrija l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia qal il-Monsinjur Cremona ħalla legat ta' dedikazzjoni għal fidi u l-karità. Selmet ukoll il-memorja ta' Monsinjur Cremona mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela. Isostniet li l-valuri sbieħ li dejjem ħaddan flimkien mal-umiltà tiegħu tagħmel il-Monsinjur Cremona persuna li kien ta' servizz għan-nies. Il-Partit Laburista wkoll sellem il-memorja ta' Monsinjur Cremona fejn tqal li hu kien bniedem ta' servizz. Intant l-aħħar tislima lil Monsinjur Pawlu Cremona se ssir nhar is-Sibt 22 ta' Marzu fid-9:30 ta' filgħodu u d-diesa preżenti katavere fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Din l-aħħar tislima se taħbad eżatt 56 sena wara li Monsinjur Cremona sar saċerdot. Dan tħabbar f'istqarrija mill-Gvern fejn tqal il-Prim Ministru Robert Abela tkellem mal-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles J. Scicluna. Hawnhekk intlaħaq qbil li l-funeral ta' Monsinjur Cremona se jkun organizzat kollaborazzjoni bel-Gvern u l-Knisja b'dan b'rikonoxximent għas-servizz ġeneruż li tal-is-soċjetà f'pajjiżna. Il-Gvern ħabbar ukoll is-Sibt se jkun jum ta' luttu waqt li aktar dettalji dwar l-aħħar tislima se jitħabbru iżjed il-qudiem.